Is-Segretarju Ġenerali tal-Commonwealth Kamalex Sharma ltaqa' mal-President ta' Malta Mary-Louise Koleiro Preca. Sharma jinsab pajjiżna bħala parti mid-delegazzjoni tal-Commonwealth li qed iżżur Malta. Dan fid-dawl li laqa li jmiss tal-kapijiet tal-pajjiżi membri fil-Commonwealth se jsir f'pajjiżna. Il-President Koleiro Preca tenniet li dawn il-laqat huma importanti ferm anke lix fuq l-aġenda tagħhom hemm it-tiġdid tal-Commonwealth, organizzazzjoni li tirrappreżenta 53 pajjiż. Koleiro Preca temmet tard li Malta tinsab attiva ferm f'dan il-qasam bil-għan li l-ħidma tal-Commonwealth tkompli tissaħħaħ. Sharma spjega kif huwa impressjonanti l-mod kif Malta qed tkun dejjem aġġornata ma' żminijiet. Żied jgħid li l-Commonwealth għandu jagħmel l-istess u jrid ikun kapaċi jaddatta fid-dinja li qiegħda kull ma jmur dejjem tinbidel. Is-Segretarju Ġenerali qal li bħalissa għaddejja ħidma mal-Prim Ministru Joseph Muscat fuq x'inhuma l-ambizzjonijiet tal-laqgħa tas-sena d-dieħla. Sharma temm jgħid li l-Commonwealth għandu għarfien vast f'dak li għandha x'taqsam il-loġistika u għalhekk se tkun qed tgħin lil Malta f'dak is-settur ukoll.